Il-President ta' Malta u l-Prim Ministru waslu l-awguri tagħhom għas-sena l-ġdida lill-membri tal-Korp tal-Kunsill Onorarju. Il-President ta' Malta tkellmet dwar l-importanza li l-membri tal-Korp iżommu kuntatt ma' ċittadini ta' pajjiżi oħra biex jarfu li f'Malta hawn min qed jagħti l-assistenza meħtieġa u jinħoloq apprezzament akbar tad-diversità li teżisti. Fil-Palazz tal-President, il-President Kolejro Preka tkellmet dwar kif wieħed minn kull 7 persuni fid-dinja jiċċaqalqu minn pajjiżhom għal raġunijiet varji fosthom dawk ekonomiċi. Il-President esprimit sens ta' gratitudni għal korp tal-Kunsill Onorarju li jagħti viżibilità lil Malta u li huwa xhieda li l-pajjiż irid il-paċi. Intant f'Kastilja l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar is-sena li għaddiet, sena li fissira bħala waħda li fiha saru diversi żviluppi u tibdiliet. Tkellem dwar is-sens ta' stabilità fis-settur ekonomiku u fisser kif blaqal tal-Gvern u tal-poplu Malta rnexxiela toħroġ minn diversi sfidi. Joseph Muscat tenna li Malta għandha rabtiet kbar mal-Libja u għalhekk il-Gvern qed jara li jkompli jsaħħaħhom. Sostna wkoll li ħadd m'għandu jibqa' passiv quddiem l-imwiet fil-Baħar Mediterran u l-kwistjoni internazzjonali tal-immigranti. Spjega wkoll ir-rwol tal-konsli fit-tisħiħ ta' relazzjonijiet politiċi f'pajjiżi ġodda u lilien mill-Unjoni Ewropea. Fiż-żewġ okkażjonijiet kellem id-dekan tal-Korp tal-Kunsill Onorarju Godwin Bencini li esprima x-xewqa li f'Malta jkompli jirrenja sens ta' solidarjetà anke ma' pajjiżi barra minn xtutna, pajjiżi li fi kliemu għandhom l-istess aspirazzjonijiet, dawk ta' sigurtà, paċi u ġustizzja.